8 ta' Settembru, it-twelid tal-Verġni mqaddisa Marija. Ma nafux sewwa fejn u meta twildet il-Madonna. Skont tradizzjoni antika twildet f'Nażaret. Flimkien mat-twelid ta' Ġesu u mat-twelid ta' San Ġwan il-Battista, it-twelid tal-Verġni mqaddisa Marija ilu jiġi iċċelebrat fil-Knisja sa mill-ewwel żminijiet tagħha. Żgur li din il-festa kienet ġa bdiet tiġi iċċelebrata fis-6 seklu. Imbagħad, kif nafu fiż-żgur, il-Papa San Serġju wieħed kien ordna li jinżammu 4 festi tal-Madonna: it-tħabbira, it-tluq fis-sema, it-twelid u l-purifikazzjoni. Id-data ta' 8 ta' Settembru intgħażlet għaliex dakinhar kienet ġiet iddedikata Knisja lill-Verġni Marija f'Ġerusalemm, qrib il-menqa ta' Betseda. F'Malta fis-sena 1275 ġa kien hemm knisja iddedikata lit-twelid tal-Verġni Marija, magħrufa bħala l-Bambina. Iżda kien l-assedju l-kbir li jagħmel il-festa tat-twelid tal-Verġni Marija waħda mill-akbar festi tal-Madonna f'dawn il-Gżejjer, u nistgħu ngħidu li għadha hekk sal-lum. Il-festa tal-Bambina tfakkarna fit-twelid ta' Marija Ġesu. Kien ma' dan it-twelid tal-Bambina li beda il-proċess biex Alla jerġa' jinżel fil-ġnien tal-umanità biex jimxi pass pass mal-bniedem. Alla għażel li jerġa' jkun ħabib tal-bniedem kif inhu u mhux kif suppost ikun. Għax hija Kristu, Marija Bambina hija il-bnedmin kollha, u għalhekk li qatt ma nstema li xi ħadd resaq għandha u t-talb tiegħu ma kienx mismuħ. Għalhekk aħna nafu li jekk nafdaw il-qalb tagħna f'idejn il-Madonna hi tagħmilha sabiħa u tagħmilha tixbaħ lil dik ta' Ġesu. U l-qalb ta' Ġesu kif inhi? X'qal? Hu stess qalilna: ejjew għandi intom l-imħabtin u l-imtaqlin u jiena inserraħkom. Tgħallmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Mattew kapitlu 11 versi minn 28 sa 29. Mela min irid jimxi wara Ġesu, irid jafda qalbu f'idejn il-Madonna li l-ħlewwa u tjubija tagħha jisirqulna qalbna. Għalhekk ejjew nitolbuha: int li sraqt li qalbi, għamili li bħal ta' Ġesu, għamel li qalbi tkun qalb ħelwa mhux bit-sokkor, qalb ħelwa għax taf tħenn u taf taħfer. Kuljum ikonna okkażjoni naħfru, kuljum. Jekk mifxul minħabba lejra, minħabba l-mibeda, minħabba l-kalunja, ħares lej il-Madonna u għejdilha: int sraqt li qalbi, għamili li bħal ta' Ġesu, qalb ħelwa, qalb li tħenn, qalb li taħfer, qalb umli mhux superva, mhux li tirrabja u tieħu għalija għal kull ħaġa ta' xejn. X'ngħidula l-Madonna fis-Salva Reġina? Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Il-ħarsa ta' Marija hija ħarsa ta' ħnina. Ġesu qalilna: min jemmen fija minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Ġwanni kapitlu 7 vers 38. Il-Madonna emnet Ġesu u żgur li emnet. X'qaltilha Eliżabetta meta laqata f'dara f'Kejn Karim? Imbirka dik li emnet. Luqa kapitlu 1 vers 45. Mela anke mill-Madonna li emnet joħorġu minna xmajjar ta' ilma ħaj għax dik hija l-kelma ta' Ġesu bina. Wara kollox, meta semat dawk il-kliem ta' Eliżabetta, Ġesu kien fiħdana fil-ġuf imqaddes tagħha. Il-Madonna l-arusa tal-Ispirtu Santu għaliex fil-ġuf tagħha l-Ispirtu Santu opra it-tnissil ta' Ġesu. Hija mimlija b'dan l-Ispirtu. Hi tagħtihulna bħal xmajjar ta' ilma ħaj. U għalhekk meta aħna nħossuna taħt il-madma tan-nixfa ta' dnu,
tad-deżert, tal-mibeda li jaf idawwarna, aħna ma naqtawx qalbna, induru lejn il-Madonna dik li emnet u li minna joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. U aħna ngħidula, aħna wkoll irċevejna l-Ispirtu Qaddis tal-mulej fil-griżma tal-isqof, għatina li minna wkoll joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj u li jwasslu il-paċi, il-ħlewwa, l-umiltà, l-għaqda, ir-rikonċiljazzjoni, il-kelma ta' erf u l-kelma ta' kuraġġ. San Pawl missierna jgħidilna intom il-fwieħa ta' Kristu, mhux l-intina tax-xitan, intom il-fwieħa ta' Kristu, mela jekk in-nisrani huwa l-fwieħa ta' Kristu bl-umiltà tiegħu, bis-sabar tiegħu, bil-fedeltà tiegħu kemm iżjed u iżjed il-Madonna timla l-qlub tagħna u l-Knisja, il-poplu tagħna, bil-fwieħa sabiħa ta' Kristu l-xoxt. Nitolbuha lill-omna Sitna Marija il-bambina biex hi li tisraqilna qalbna bil-ġmiel u l-fwieħa tagħha, tenna biex qalbna tkun tassew bħal ta' Ġesu biex aħna nkunu il-fwieħa ta' Ġesu. Ejjew ma ninsewx ukoll li l-aktar talba li tagħti unur lill-Madonna u dik li hi tkun qed tistennina nitolbu bil-ħerqa tibqa' dejjem it-talba għażiża tar-Rużarju. Tassew li kulħadd jafu dan imma kulħadd jitolbu. U nagħlaq b'antifona tal-kantiku ta' Zakkarija ta' din il-festa. Verġni Alla, it-twelid tiegħek ħabbar il-ferħ lid-dinja kollha, għax minnek tnislet ix-xemx tal-ġustizzja, Kristu Alla tagħna, li neħħa is-seħta minn fuqna u xerret il-barka, eret il-mewt u tagħna il-ħajja ta' dejjem. Amen.